Il-kandidati kollha tal-Partit Nazzjonalista jorganizzaw numru tal-laqgħat qabel l-elezzjonijiet tal-Kunsilli Lokali flimkien ma' residenti tas-siġi u temi diskussi huma kollha relatati ma' temi lokali bħas-sigurtà u l-ambjent bilan illi l-Kunsill ikun tassew qrib ir-resident. L-għanewlieni ta' dawn il-laqgħat huwa li jkun hemm konsultazzjoni man-nies biex bekk il-kunsillieri tassew jisimgħu il-problemi tar-residenti. It-tema prinċipali tal-laqgħa li saret matul il-jum tal-ġimgħa kienet is-sigurtà kemm ta' traffiku kif ukoll ta' dawk li jkunu mexjin kif kull persuna għandha dritt li tħossha sigura tgħix fil-lokalità tagħha. U dan jista' jkun possibbli permezz ta' iżjed inforzar bil-preżenza tal-pulizija u tal-membri tal-lesa. Din il-laqgħa saret fl-istess xahar illi fih fil-lokalità seħħu numru ta' serqiet kemm mid-djar kif ukoll mill-karozzi. Huwa għalhekk illi ir-residenti preżenti waqt din il-laqgħa qalu li hemm bżonn li tittieħed azzjoni immedjata. Madankollu nuqqas ta' sigurtà jinħass anke fit-toroq minħabba raġunijiet ta' infrastruttura fejn numru ta' toroq tħallew fi stat li jista' jkun ta' periklu kemm għall-anzjani kif ukoll għat-tfal. Konsillieri suġġerew li jinħoloq sottokumitat minn nies esperti illi jisimgħu l-ilmenti tar-residenti u bekk dawn l-ilmenti jgħaddu għand il-Kunsill. Din il-laqgħa kienet indirizzata mill-Kunsilliera Julian Borg u Francine Farrugia flimkien mal-kandidati ġodda Rajn Kakija, Charles Vassallo u Stephanie Vassallo.